Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-2023 irreġistrat żieda ta' 65% fuq is-sena ta' qabel f'dawk li huma waslit ta' turisti minn cruises fil-Port il-Kbir. Dan ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu indirizzata mill-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Xwiereb. Fil-fatt hawn ġie spjegat kif kollox tal-2023 mill-Port il-Kbir daħlu aktar minn 900,000 passiġġier mill-cruises li jsorġu. Nazzar dan ngħid li ħankunu daqsxejn aħjar ġifieri u jfisser li qed inħarsu li forsi jkollna sena rekord is-sena dieħla. Il-sena rekord ta' sissa tagħna kienet l-2019 fejn ħadna 905,000 moviment ta' passiġġieri u naħseb li l-sena għandna niċċeduhom. Xwiereb sostna wkoll 23% tal-passiġġieri ġew minn cruises li jibdew jispiċċaw minn pajjiżna stess. Fil-fatt tenna li x-xogħol jinsab għaddej biex jiġu attirati aktar cruises li l-vjaġġ tagħhom jibdew jintemm f'Malta. Iċ-ċifri juru wkoll kif passiġġieri tal-cruises b'kollox ħallew mal-85 miljun euro fl-ekonomija ta' pajjiżna. 32 miljun euro minnhom ġew minn nefqa diretta tat-turisti fil-ġurnata li jkunu qattaw f'Malta. Dwar dan tkellem aktar il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo. Dawn il-passiġġiera li jżuru l-pajjiżna iħallu nefqa li taqbis 30 miljun euro fl-ekonomija ta' pajjiżna u dan meta jżuru l-pajjiżna l-ġurnata waħda biss. Aħna rridu naraw ukoll li din il-ġurnata tagħhom mbagħad isservi bħala reklam tajjeb biex huma jażlu lil pajjiżna għal btajjel tagħhom iżjed il qoddim. Sa dan it-tant il-Ministru Bartolo spjega li sa 4 snin oħra pajjiżna qed jara li jkollu mal-50 operatur differenti tal-cruises li jaħdmu fostna. 11 minnhom mistennija jibdew joperaw minn hawn mis-sena d-dieħla.